L-Università ta' Malta toffri edukazzjoni terzjarja lil madwar 12,700 student li qed jistudjaw il-baċċellerat u anke lil dawk li qed jistudjaw il-masters u l-PhD. Valur edukattiv li jlaħħaq is-somma ta' 150 miljun euro fis-sena li qed jingħata lura lis-soċjetà tagħna. Kienet din ir-risposta li l-għaqda tal-akkademiċi fl-Università ta' Malta tat lill-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana wara li dan qal li l-Università trid tixxammar il-kmiem u tiġġenera tħul finanzjarju. L-Umaza spjegat li l-edukazzjoni terzjarja titħallas mit-taxxi tal-poplu Malti u Awċi u sostnew li fuq dan qbil. Però min-naħa tagħhom qed jistennew li l-Ministru ma jippruvax jikkundanna lill-Università li din ma tiġġenerax flus biżżejjed. Fl-istqarrija ntqal li l-Università fil-fatt tiġġenera 25 miljun euro mill-edukazzjoni terzjarja li toffri lill-istudenti li mhumiex mill-Ewropa. Dan fil-waqt li huma stmat li l-125 miljun euro l-oħra huma ekwivalenti f'valur li l-Università tagħti lill-istudenti. Punt ieħor li jistemma f'din l-istqarrija kien li l-ġenerazzjoni ta' riċerka u proġetti li jsiru mill-akkademiċi u mill-ħaddiema l-oħra tal-Università ta' Malta jġibu ħafna fondi lejn l-Università u dawn l-istess fondi jisservu sabiex l-Università ta' Malta tkun fost l-aqwa universitajiet fid-dinja. Dan l-attak ta' Clyde Caruana fuq l-Università ma kienx każ iżolat e kif ftit ta' sinilu kien saħansitra naqqas il-budget allokat lill-Università ta' Malta.